Il-General Workers Union esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal bil li ntlaħaq mal-Gvern dwar il-parkeġġ fl-Isptar Mater Dei għal ħaddiema tal-kuntrattur preċedenti. Aktar minn 600 ħaddiem li fil-kuntratt preċedenti tal-parkeġġ kienu jgawdu minn parkeġġ b'xejn, il-Gvern se jħallas għall-ispejjeż tal-parkeġġ tagħhom. Fil-waqt li l-Gvern se jagħti inċentiv ta' 18 euro fix-xahar għal dawk li ma jmorrux ix-xogħol bil-karozza privata tagħhom. L-inċentiv se jingħata wkoll lil ħaddiema kollha tal-kuntratturi li jaħdmu fl-Isptar Mater Dei u li oriġinarjament ma kinux parti mill-kwistjoni dwar il-parkeġġ fl-isptar. Is-segretarju tat-taqsima uffiċjali tas-sigurtà fi ħdan il-General Workers Union, Teo Vella, wera s-sodisfazzjon tiegħu li l-istess gvern se jassumi l-ispiża għal provvista ta' parkeġġ b'xejn għal ħaddiema tal-kuntrattur preċedenti li kien jopera l-parkeġġ. Teo Vella kompla jżid id-diskussjonijiet bejn il-General Workers Union u l-Gvern kellhom sem importanti sabiex intlaħaq bil. Bil li huwa fl-ispirtu tat-talb oriġinali mresqa mill-General Workers Union biex il-ħaddiema ma jbatux riperkussjonijiet finanzjarji bla bżonn. Illum għandna sitwazzjoni fej dawk li jagħtu kontribut billi ma jersqux bil-karozza tagħhom ħalli ma jitfawx load ta' parkeġġ madwar Mater Dei ħajkollhom allowance ta' 18 euro filwaqt li dawk li japplikaw ma' dan il-kontrattur preċedenti għal parkeġġ il-Gvern ħajamel tajjeb għalija. Naħseb illi overall anke wara ħafna diskussjonijiet nistgħu ngħidu li qbil u naħseb illi inżamm bilanċ biex inżommu il-prinċipji li kellna f'dil kwestjoni. Il-General Workers Union ringrazzjat lill-Prim Ministru u lid-Deputat Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa Chris Fearn, li semgħu ta' widen għall-ilmenti ta' dawn il-ħaddiema.